Juventus Club veru mwel kara li għawdu għal dan id-disa podcast jina Leandro u l-lum għandimi l-Mike Pizzuto. Għanku għedin nitkelmu fl-imkien kara konversazzjoni l-lum nar it-tlieta. Għanku għedin nitkelmu fuq suġġetti differenti, Mike, pero ovvjament nixtieq li nibdew billi tagħti daqsxejn introduzzjoni fuqek, il-membri s-sira fuq daqsxejn iktar, fuq l-rwol tiegħek fil-klabb għamil. Mela, l-ewwel ħaġa grazzi ħafna ta' din l-istedina, hija xi ħaġa ġdida kemm għall-klabb, ġifieri kemm għalija, kemm illi hawnhekk il-ħaġa hija ġifieri qatt ma saret, hija xi ħaġa innovattiva, ħadna gost biha kollha membri tal-kumitat. Mela jiena Michael insomma għandi 41 sena, miż-Żejtun propjament, ili niġi klabb naħseb dal-aħħar 15-il sena żgur, ġifieri ma forsi ma kontx dejjem regolari fil-bidu jew hekk, imma issa dal-aħħar snin kont qed niġi dejjem prattikament dejjem hawn naraħħa l-logħba ġifieri u l-pjaċir tiegħi. U dal-aħħar sena u nofs kważi fis-sajf ta' 2020 biex niftehmu ingħaqad mal-kumitat ta' hawnhekk ta' Veru Amore. Hija xi ħaġa li xtaqt ngħidu hekk persi nħossni stajt nagħti xi ħaġa lill-klabb u persi dejjem hawnhekk u x'naf jien jekk jista' jkun nipprova nagħti semmi wkoll. U naħseb għamilt pass li ngħidu hekk ta' frott jew kemm lili u kemm forsi lill-kumitat ukoll. U fl-imar podcast. Bħala rwol, ivax bista ħsieb direttur tal-social media biex niftehmu l-iktar fuq il-paġna tagħna ta' Facebook tal-grupp li hemm fuq 8,000 segwaċi, rajt hemm ħafna forsi ġast huma membri imma ma forsi ma jsegwix regolari, imma ħafna huma regolari u dejjem jissegwu l-paġna jgħallu l-kommenti l-feedback tagħhom li għalina il-membri attivi, dak huma ħafna ġifieri, u aħna niddu gost bihom ovvjament għax il-paġna tagħna dik li għandha bżonn wara kollox. Ekku, semmejt li ilek 15 sena tattendi l-klabb u qed li anke ilek sena mbagħad li tħall fil-kumitat. Kif tiddeskrivija din is-sena din l-esperjenza tiegħek fil-kumitat s'issa u kif ġiet l-opportunità? Bħala opportunità dan konti darba minna ma' post oħrajn il-klabb u naf li ġew Fernet, il-President tagħna tal-klabb, kienet ifittex xi ħadd biex forsi daqqatit fil-kumitat xi ħaġa ġdid u jiena ġifieri kellimtu naħarfu forsi isma' nistax ngħinu b'xi ħaġa, kellimna propjament kellimna hawn fuq il-klabb stess. Ġew ġifieri għalli ma mela li nitkellmu, kellimna x'hemm bżonn biex naf jiena għatlu mela le ġifieri u aċċetta l-dak tiegħi l-istedina u bdejna minn hemmhekk. Tani dal-ewwel li għalija hija xi ħaġa li kif taqbad tgħid insegwiha ħafna, il-paġna ta' Facebook kont diġà nsegwiha qabel u hija xi ħaġa ngħidu hekk li aċċettajt bil-entużjażmu kollu. Ekku. Sewa. Ilek sena meta ġielek naħseb l-iktar ħaġa wara li ngħid li dis-sena ma tantx kienet sena faċli għal kulħadd mhux għalina biss ħabba l-COVID ma stajniex nagħmlu li rridu, ma stajniex ovvjament niftuhaw, laqqas naraw logħba prattikament ma stajniex naraw logħba Turin u laqqas naraw logħba hawnhekk bil-kwitt ġejna f'dak dik is-sitwazzjoni diffiċli għal kulħadd, għall-kumitat, l-ispejjeż baqgħu hemmhekk, jiġifieri kienet sena mhux normali. Challenging ħafna, le mhux normali, jalla badna forsi noħorġu naqa' qegħdin ġifieri kważi qiegħdu bħalissa qegħdin normal, kważi. Nisperaw li nibqgħu sejrin hemmhekk għax hija ħasra li ekku.
X'inhi l-isbaħ memorja li għandek din il-sena li ilek komitat? Fim, s-sana ta' pillo l-instaw, anzi kien hemm xi ħaġa ngħidu hekk għax kien hemm rebħ ta' żewġ tazzi, koppa Italja u Super Cup, jiġifieri għall-inqas kien hawn wieħed biex jieħu pjaċir xorta waħda ma kienx sena faċli, laqqas jiġifieri minn hawn minn hemm anzi akkwista ngħidu akkwista post il-Champions League, mill-aħħar ma kienx sena diżastruża kif hawn min isu għandu fl-moħħu li ma kienx wara kollox. Kien hemm test, kien hemm wiċċ ġdid fil-klabb. Jiena xorta nibqa' ngħid li forsi għaġlu li neħħaq issa naraw insomma. Kien hemm forsi ġrajja f'din l-aħħar sena jew istanza fejn li tagħtek l-ikbar sodisfazzjon forsi avveniment li ħdimtu flimkien bħala kumitat biex kemm xi ġrajja partikolari tgħid din burru li għandha sodisfazzjon. L-iktar waħda li nista' nsemmi hija l-Euro li sar fis-sajf li għadda prattikament dik kienet l-ikbar attività wara l-waqfa li kien hawn u kienet attività mhux tas-soltu fejn ta' qabel għax kienu jkun hawn attivitajiet li jġbdu n-nies, però dik kienet waħda li ġabet in-nies law, kellna klabb miftuħ, kemm naħa tal-bar, kemm il-bejt, ħadna gost ħafna, jiena kienet isu l-ewwel daqsxejn input tiegħi f'xi ħaġa hekk ta' attività volja ma nkunx involut daqshekk bħala preparament ta' attività, ma l-input tiegħi xorta kien hemm bżonn. Kienet xi ħaġa veru ħadna gost, speċjalment meta kienet il-final hemm fuq prattikament kienet. Dak kien il-bejt milli Sejn milli teħu pjaċir għax ikun hemm uħud mill-plejers Juventini għal lanqas kellna fiex nieħdu pjaċir. U spiċċat bit-tajjeb, spiċċat bit-tajjeb li għall-darba ġejta u għallejna tazza minn dawk il-gwareġ. Mela, ma nibdew nitkellmu ovvjament issa fuq l-essenza li dejjem fuq il-Juventus. Qabel nibda nistaqsik jiena nixtieq il-ġudizzju tiegħek fuq is-saġun tal-Juventus s'issa. X'taħseb minn dak li rajna ġenerali s'issa? Staġun jibes milli għattela ħafna. Bdejna ħażin immens, ġi waħda dak kien ilu ma jiġri jekk minn xi sena 60 jew xi ħaġa kont smajt. Bidu ġifieri missejna ġejna dak iż-żmien. Imbagħad ishom ankaw qabdu ġejna l-punti fejn konna ma konniex konna qed naqraw prattikament gowl jew tnejn kollha f'daqqa waħda minna xi 5 sobit infila għandi jkun ma qlajniex gowl clean sheet. Dejna is-swejja. U konna missejna l-postijiet Ewropej ukoll. U tlajna rankajna u tgħid issu ġejjin. Kien hemm xi ħaġa, kien hemm dik il-bidu ħażin u mexxejna, kien hemm dak il-problemi forsi sakemm tattika ġdida, kien hemm forsi dak il-disko kommedja ta' ġeżni, kien hemm ċertu affarijiet li qeshom għaddew. U mbagħad waħda it-tim għamad issetil issa f'daqqa waħda bum, mill-dra tal-Inter l-hemm ġiex tal-Fiċċun bum, Sassuolo Verona u xekk. Ġi prattikament minn l-aħħar 3 logħbiet għandna punt. F'daqqa waħda rġajna nżilna qabżon għal-Verona issa. U l-16 punt minn li hija taħt il-Milan fl-ewwel post. Kredibbli, ġifieri żvantaġġ kbir li jiena ġifieri jiena wieħed minn dawk il-pożittivi ġifieri ngħidu għalfejn. Imma dan l-iżvantaġġ huwa kbir immens li dawnek xi smoti li nista' nara forsi li b'xi mod naslu rabba post. Fil-fatt naħġa ma konsens statistika, għandi daqsxejn statistika għandek. Mela fl-aħħar 10 snin li żied li tlifna fil-lig kien ta' 7 li kien ma sarri. Ma sewa sentejn ilu rankament ħadna l-lig. Ma Prillo tlifna 6 s-sena l-oħra u speċjalment raba. Issa bħalma tinti hawn opinjoni diversi hawn min jgħid nagħmlu mal-ewwel erba' min laqqas lig ma temmen li naslu ma dawn min li għadu jemmen fil-lig. Jiena u għed dawk li nemmen li jekk il-Juventus kapaċi jagħmlu rimonta sewwa
il-Juventus kapaċi għamlu rimonta u li nerġgħu nagħmlu bħalma minna 6-5 snin ilu. Inti x'taħseb li jekk inti pożittiv, però qed li semmejt ħaġa f'raba post, ma x'taħseb? Qed nara Napoli Milan tew għandhom dik ix-xagħa iktar. Qed nara dis-sena, ġifieri Napoli u Milan qegħdin hemm fuq 10 repitu drop x'nagħmlu. 31 kemm għandhom? 10 li tibda hekk dak xi ħaġa iktar mill-oħrajn għalija. Ġifieri il-Juventus qegħdin tarġa' l-isfel bħalissa. Mhux għax ma nemminx li jistgħu jagħmlu wara monta, imma hemm bżonn issa qabel ikontu lejt aħna diġà prattikament kemm qegħdin il-bot seba' logħbiet il-bot minn nofs il-lig diġà ngħidu hekk. Ġifieri issa jrid ikun hemm dan beżbejża tajba dil-ġimgħa ġimgħa ritiro, jiġifieri nisperaw li ħasservja xi ħaġa forsi jien naħseb iktar il-ħaġa hija psikoloġu, ma nafx psikoloġu. Mentali naħseb hemm problema li hemm l-individwalità, il-plejers qed jaħsbu individwalment fil-pitch qed naħseb mhux qed jilagħbu bħala tim. Messa tidher ħafna nisu anke reaction ġieli reaction li jaqilgħu gowl, jintnaf. Medju ma jkunx hemm dik ir-reaction ta' Juventus, ma kif nafu aħna, kif nippretendu, aħna x'aħna nippretendu vera, bħala tim għandu jagħmel dik ir-reaction, Juventus għandu tim wara kollox, ma jistax ikun. L-ikbar salarji. Jekk tara dak il-peża mis-salarji, suppost mela għandna biex, suppost għandna biex, ma jistax ikun. Ħanibqgħu ma ninqalgħux minn nofs il-klassifika, ġejna tim ta' nofs il-klassifika, ma nistax nniżżilha. Ninħara meta Allegri, ma nafx hekk għajdix. Li ma bitx Allegri qal ma nafx kif wara Filoni wara Sassuolo. Sassuolo Verona dħalluha. Qal irridu naċċettaw nammettu li dis-sena għandna tim ta' nofs il-klassifika. Ejja. Hemmhekk weġġajni. Meta tisma' xi ħaġa mela allura mela jiena nħadd. Imma nibda ngħid mela naħseb minix ngħid ħażin li ma nistgħux nagħmlu iktar milli qed naħseb issa. Hija mentalità ħelti li jkollu coach li isu jiena kif għajdejna qisu qiegħed juża dik bħala alibi biex jekk ikun ħażin dan l-istaġun. Issa jew Jekk ma kienx logħti jgħid dik l-iskwadra li għandi. Issa jew hekk vettajt inti jew inkella jgħid xi mod ittihom dak id-daqtejn ġew wiċċhom b'dik li qal li isma' ħadhom fuq tagħkom issa għax inkella vera ħanispiċċa f'nofs il-klassifika fl-aħħar tal-staġun. Issa jkun fallutum waqt. Istaġun ieħor hemm min jekk ifallu tax ma ħaddix il-lin. Imma dan ikun fallimentari vera mbagħad. Ma jistax ikun li nbqgħu neħdu l-klass, ġifieri kellha b'xi mod kellha tiegħek dik is-sajkil ifhem xtaqna ħadna l-għaxal li kien fejla vera, ħadd ma kien jagħmilha, imma ma waslitx però kienet on the way li ħadd iġri. Ma nixtieqx li jkun li ħanaslu f'dak iż-żmien ta' jew ma jfredi naf dak iż-żmien ikrah li veru ma naħdu xejn, li veru m'għandna xejn jew dak iż-żmien ta' kobol li ġieli li naqset niftakar. Ma nixtieqx biss li ħaniġu f'dik il-fażi alla hija xi ħaġa qasira li forsi hija veru fażi qasira li plejers sakemm isibu lilhom infushom u jerġgħu jibdew jilagħbu bħala tim daqqa waħda. Ma nafx jiena nemmen li ma jistax ikun li taħt Allegri m'għandux it-tim isib ma jistax tiġi minnu wkoll ifhem. Allegri huwa differenti minn Pirlo, Allegri fil-pitch tisimgħu anke minn mit-television tisimgħu jgħid Pirlo ma konx Allegri għandu dik li suppost għandu dik il-grinta xi ħaġa li dejjem kienet fih. Dil-ġimgħa rajnieh veru dil-ġimgħa għamiltu waħda bl-ikra. Meta naħka l-coach waħda minn dawk li konna nafu iswa ħejġri xi ħaġa. Fil-fatt ġimgħa spiċċaw ġimgħatej. Naqbel miegħek Mike ovvjament li jekk ikun hemm jisu it-tort naħseb hija bej il-plejers ma naħseb bej il-coach ma bħal inti Allegri irrabjat 1-1.
taqbel li għandna ċertu element ta' sfortuna wkoll però ma fis-serja, eżempju, jew temmen li we make our own life fl-aħħar mill-aħħar, jiġifieri rridu naħmu riżultat imma jien naħseb li l-element ta' sfortuna hija hemmhekk ukoll l-aħħar speċjalment ta' ħallu bih. Nemmen nafu, taġi l-sportu naxajdu fra dibwala eżempju għamil u kien wieħed mill-aħjar darba. Reġa' ħabarlu l-asta t-tieni l-asta b'ġiġ lobiet nussi żball. Jaf jibdillek jitfallak il-ballun u tinbidel il-logo. Jibdew joħolġu bil-vantaġġ jew xi ħaġa, ma tantx qed jgħinna laqqas ġifieri, però ma nistgħux nitfgħu kollox jiġifieri fuq hekk laqqas qed għandu bżonna waħda fuq tiegħu ġifieri. Ma jistax ikun biss bil-fortuna li ħanħdu tliet punti, laqqas. Ma ngħidu s'issa, sewwa mill-rajna s'issa, ġifieri l-affarijiet jistgħu jinbidlu jistgħu jitjiebu. Imma s'issa jekk nibqgħu nilagħbu b'dan il-mod, sewwa ngħidu li ma jistgħux l-iskwadra mhix kapaċi temaljora ruħha eżatt minn hekk. X'ikun ifisser suċċess għalik jekk nibqgħu nilagħbu b'dan? X'irid jiġri l-inqas minimum biex tgħid kien staġew suċċess? Jekk għall-inqas jiena li jekk ma jeħdux għall-inqas dak il-post fiċ-Champions League għall-inqas iraba post kif ġara fis-sena l-oħra. Hemmhekk għalija staġun fallimentari li ma tieħux tazza, wasal dak is-sejż li ma ħadna xejn. Is-sena l-oħra b'xi mod ħaddu xi xtazzi. Issa dis-sena jkollu wieħed forsi jelendi, dis-sena m'aħniex ċans. Sa kif qed l-affarijiet forsi tkun diffiċli. Tal-iktar nerġgħu nifirħu b'xi Koppa Italja ma nafx imma li għalija ma jieħdux post fil-Champions League. Għalija dak falliment telf ta' flus kbir. Ovvjament tas-sena d-dieħla kollox jekk forsi jkun hemm proġett biex iddaħħal flus tat-tazza għall-qualifications biex tixxi plejer jaf jisfaxxa dak il-pjan, ovvjament television u dak kollox stadium katina, insomma ġifieri. Hemmhekk Nagħmlilek mela żewġ mistoqsijiet żgħar f'waħda. Mela qed tgħid li forsi wasal dik is-sena li jekk ma nieħdux tazza ma jkunx maqjus staġun fallimentari dimek niklu raba post mill-inqas. Però mbagħad nagħmlilek mistoqsija oħra żgħira. Taċċetta l-fatt li ma' Pirlo literalment l-ewwel esperjenza ta' coach tiegħu irbaħna żewġ tazzi u ma' Allegri coach esperjenza bħal dik ma nirfux tazza mbagħad. Hemmhekk iva, hemmhekk jiena nifhem b'Allegri kif kulħadd naħseb kif semma reġel ħajħu t-tim fidi Allegri ħadħabus. Kulħadd beda jgħid issa ħadd inqaleb tal-ċanfolja. Imma jiena nagħmel Allegri. Però meta ġie Allegri qed ma tajt aħjar kan nerġa' isu hemm iċ-ċertezza b'Allegri qed klabb jafu jaf forsi tiġà problemi x'inhuma milli forsi li kien qed jara jsegwi Allegri li kienu jafu segwihom, kien hemm il-kuntatti ilhom żgur biex jerġa' jiġi lura. U wieħed jgħid aħjar forsi taqbad u tinfaqaleb il-volja issa, forsi jekk nagħtu ċans ieħor il-Pirlo ma tkunx l-għażla tajba ġi mhux ħankunu nafu, forsi ma kienx ikun hekk. Imma ejwa tal-Allegri mbagħad toħodha nagħmel kbira tajt mela sarri jagħmel aħjar ukoll. U daqqa waħda Allegri bom ma nafux ġara kif ġie possibbli. Allura nispiċċaw staġun bla tazza, staġun fallimentari. Min taħseb li jkun allura il-prim tort ta' min ikun il-prim tort? Ħadfu Allegri bista, mbagħad jekk għandu wieħed għandu parti mit-tort dejjem ħajkollu naqa' parti mit-tort il-coach. Però il-grinta tal-plejers tkun hemm ma jistax ikun eżempju darba minnhom kien hemm eżempju ta' Chiesa fil-bidu tas-season meta mar ġara ġelja d-demonjata rebaħ ballum minn fejn bandella tal-korner kontra min insejb issa. Mbagħad daħal fil-kaxxa u sar il-gol tal-plejers l-oħra mixi kif jista' jkun. Mela ħa nilagħbu fuq ġiex plejers it-tim u l-oħrajn jimxu passiġġier. Jekk qed insemmu l-mentalità u l-attitudni tal-plejers, jista' jkun allura li sar xogħol mid-diriġenza. Waħana sar għalija. Ġifieri jekk saret ta' fejġ ilu jsir, issa kien hemm xi ismu
li ma' Tottenham Paratici kellu għalija kellhom ċertu xiri ta' players jew self li ma kienx l-aqwa għażla, eżempju, sellifna players jew naħħejna players li forsi aħjar żamminjhom. Tipo, monna għalura, tipo nara Spinazzola ninħaraq sallum il-ġurnata. L-aħħar darba Demiral, għamil logħba tajba. Ovvjament ġew ħabba l-famuża plusvalenza. Issa jew il-plusvalenza, jew forsi bħal ġibu Demiral forsi x'kien qed jara li ma tantx qed jilgħab. Imma ma jistax ikun l-impatt nofqu l-belli li jena eżempju bħal Kane, mhux plejer ħażin, imma kien hemm bżonn forsi kien hemm tulejt ta' Ronaldo li ġrat, kien tulejt fl-aħħar tas-season kien tulejt, jiena nemmen xorta nagħti ta' parti kbira mettu id-diriġenza hemmhekk għax ma jistax ikun li dawn ma setgħux abjad fuq iswed isma' jiddeċiedu qabel x'ħajġi, mhux fl-aħħar ħajibda bedalli. Ġumissu kemm mhux ħadd stand-by fil-każ li Rridu ma Ronaldo rridu jkunu iktar il-ħaġa li tkun isma' ċara tonto timgħathom forsi xahar qabel ma jsir. It-tejmu mbagħad anke l-Allegri ġabu f'dak diffikultà, daqqa waħda kellu dak il-punt referiment quddiem. Morata li Pallu Ronaldo rajni meta ma' United baqa' għaddej baqa' jiskurja. Jiena minix xi wieħed li Ronaldo qed nagħdu raħsu xi għalla ġifieri imma tagħna mid-gol żmien li kien mal-Juventus mhux ċajta. Issa rridu noqogħdu Morata jew jiġu minn ħafna players. ma mihomx daqshekk kif taqbad tajt, li dik il-forma li jsibu dak il-gowl, li ċertezza ta' kull gowl, kull logo, x'nafina, mihomx hekk, jiġihom Morata tara ħafna ġili, f'nofs il-dar, jitla fil-ballon ġili easy, jew ma jasalx għall-konklużjoni, ma jistax ikun ikollok issa Champions League, tiġa kważi ġewwa. Lejla punt fil-fatt. Lejla rridu punt, ma' s-Zenit, għax il-lejla miż-Zenit. Forsi li tajt ngħidu li qegħdin nifilmjaw nhar it-tlieta lejlit mhux lejlit actually il-logħba tal-Zenit. Nemmen li lejla jagħmluha fatta li kwalifika, ma mbagħad titara x'ħajġi kif jgħaddu mill-grupp. Mbagħad insibu li jibes ma jistax ikun li x'għamlu. Temiet oħra bil-problemi ta' ġifieri mhux għax il-Juventus biss, żemmu naf il-Barcellona bidlu l-coach issa diġà. Ġewwa għadhom la coach. PSG mhux għandhom isu tim tal-All Stars imma mhux jikkonvinċu daqshekk forsi għall-players li għandhom. Ġifieri ma jiena nemmen imbagħad li jekk niġu magħtin bħal Bayern Munich jew il-Liverpool. Ma jkollux dak il-finisher. Jiġik ċans, nofs ta' ċans f'ħafna, mhux naf jiena, kontribli mhux faċli forsi. Imma mbagħad ma jkollokx il-finisher li jiskurjalek, mbagħad hemmhekk għandna problema. Bħalma semmejt il-lejla kontra Zenit, ovvjament, u għandna bżonn punt naħseb li jasal, naħseb li nirbħu. Iċ-Champions League għalik tista' tkun il-kompetizzjoni li ġbruġitna fiha. Jiena kontant minn dan naħseb. Il-players qed jitfgħu kollox fuq Champions League is-sena qed jgħidu jinżlu għall-logħob fit-tazza fl-Ewropa ishom iktar motivati, iktar konċentrati, darek hu 3-3 ġifieri. Il-Milan tilfuhom fl-ewwel 3 x'għamlu. Qegħdin daħħal fil-grupp nerejja u punt insomma komparati, il-Milan qed jagħmlu lig tal-ġen bħalissa, imma fit-tazza eżastru, sorry u għandu s-għedin jisom il-kontra. Xaħt jgħamlu titfaw kollox fuq għad naħseb forsi motivati iktar fl-Europa jew tant jafu kemm u laċċali għadet anka s-supporter Juventus kemm jixtieq jerġa' jarahom jaslu forsi vera qed jippruvaw jagħtu l-100% meta jiżlu
Issa jiena meta tlek niġbru ġiebna ma jfissirx ninfuha. Le. Imma anke tasal quarter final, semi final, u tagħti logħba aranka jekk għal ma tagħti logħba kbira x'jekk kbir. Jena jekk jaslu. Ma dħalt min kontent ukoll taġi ma kieku jaslu anke. B'xi mod ma erba' għalejja dis-sena ġifieri tkun suċċess in a way għax tasal mal-aħħar kieku mal-aħħar l-aqwa tal-Ewropa kif huma bħalissa l-affarijiet għalija xorta b'xi mod hemm fuq ix-tibni mela. U għandek l-introjtu. Hemm l-introjtu li ma tasal dikki li hemm bżonna, ġifieri wara n-nuqqas ta' introjtu li kien hemm fl-istadiums li kien parti kbira minn forsi li tafathom lura milli jaslu għal ċertu players li jixxu parti minnu. Issa semmejta ta' il-miżoqsija, Mike, però ovvjament meta jgħid il-prestazzjoni fiċ-Champions League qed ikun differenti ħafna mis-Serje A. Nirku ma' Chelsea eżempju nidhru ma' Sassuolo u Verona. Hemm baħar jaqsam bejn il-prestazzjonijiet. U mis-sejfa, ma x'taħseb li hija differenza prinċipali allura? Taħseb li hija il-willingness tal-players li jilagħbu ta' Champions League u mis-Serje A, jew kellha forsi l-eħresta ma kera ħafna, imma forsi players għatam għalbom diġa mill-li għedin jifokaw fil-Champions League, u għatum 100% għatum fil-Champions League, u fil-serja għedin joqda xej majnin. Dik għalla xek diġa għataw għalbum mill-li minnu, mill-li kax. Klabu 11 il-loba, 33 punt kienem, li minnom għadu 15, ġivi, għas nufsom, mux li għedin xie, ma nsawx naħu daqsek bila. Simma, għasna fxanqatna, il-għem fil-tazza, naħseb hemm iktar motivazzjoni vera lid-darba, hemm iktar motivazzjoni fl-Ewropa, imma jista' jkun ukoll nsemmejt il-Verona jew Sassuolo. Jinżlu forsi jinżlu mhux arroganza, forsi iktar for granted li t-tlet punti ħajaslu jiġillhom tim ta' nofs il-klassifika ħan il-polo easy u hija sa. Forsi Champions League indek mentalità li hija kompetizzjoni ta' iżgur mhux il-100 imma li tista' tibdoppju milli tista' forsi hija dik nipprova nifhem ta' xi ma nafx naf li taf jiġri onestament meta nara prestazzjoni bħala darba li tlifna ġiex logħbetejn fina ma' timijiet ta' nofs il-klassifika. Ninħaraq nitfi kollox, prattikament ma jkollek titnaġġ laqas inkun naf x'għamlu l-oħrajn. Tant kemm l-oħra ħażin għax ħossa ġo fikum bgħid kif taqbad, ħossa vera ġo qalbek ngħidu hekk. Nafsa. Bittim li għandna, Mike, xirt qisha li fil-Champions League bħala suċċess, issa qegħdin naraw il-PSG, qegħdin naraw il-Barcelona, qegħdin naraw il-Madrid dibatu. Issa mistejna fuq wkoll fil-issa, imma x'ikun suċċess għalik minimu fis-suċċess il-Champions League x'ikun għalik? Ifhem li wieħed jirbaħ il-grupp diġà huwa xi ħaġa tajba li fis-serje. Ekku, hemm iċ-Chelsea, iż-Zenit mhux ħatalmihom mhux ħażin. Mbagħad tiġi mal-aħħar 16 għalija kif tiġi mal-aħħar 16 tista' suppost għandek daqshom ċansijiet li tgħaddi, ġifieri jista' ġejk polza favorevoli mhux billi tiġi l-ewwel jew it-tieni laqas. Jiena kif qed lek l-ewwel jekk b'xi mod jaslu mal-aħħar anke mal-aħħar 8 diġà għamlu Bazzafaj kif huma sejrek. Fl-aħħar sentejn ma ndejħix minn għandu 16. Ekku, allura li ħart min jassambat tittejna għallak fiha dik it-tazza nemmen li tiftaħ għallak. Dak xejn jekk ma jkunx nagħmel fiha moħħa ta' salqat, ġifieri l-memorji tal-96 għadhom ċari ġo moħħi. Forsi konna naħseb kien hemm element tal-art il-fajna nafis għaxi naħseb li għavan il-fuħra dak il-xut mimma tal-fil-kaxxa ma nafx kif. U bad kien hemm memorji sbieħ ġifieri tas-sena ta' wara tan-97 tal-ħobbjeċer insemmija wkoll anke sħabi semmewa ta' River Plate dik rid nara Kosta kollox dak iż-żmien kont il-Junior College. Hemmhekk konna qadna it-tazzi kollha. Għamilna il-ħaqna t-top ta' d-dinja.
b'xi mod bil-forsi nara dik, ġifieri skartajt lesson, mhux ngħid, u kienet werdet mort nara faċċata, kienet dak iż-żmien il-White Arrow, m'għadux jeżisti. U ħadd pjaċir immess nalla kienet. Jalla nirreplikaw dak is-suġġett ma nrumux. Jalla. Tikolli nistaqsik tbassar l-iskora l-lejla. Jena nemmen l-lejla tiġà ħajpruvaw darilhom mill-bieraħ irti, ġifieri wara l-logħba tal-fil-weekend. Nemmen l-lejla tiġà ħajpruvaw jagħtu risposta li tinjetem. Ngħid xejn, forsi jkun ir-riżultat li kif taqbad tgħid jagħtina ċertu sigura li jisma' hemmhekk għadin. Illi wieħed jagħti tnejn forsi ma jaqlax dak il-kun jagħti dak is-sinjal li jisma' aħna ka darba ħnilu wieħed b'xejn jewwej. Illejla jiena li għandhom jikkonvinċu iktar hom kontrihom u nilħuha forsi iktar faċilment. U jagħtu risposta lura lil kulħadd. Il-vatina kont miegħek kont nixtieq u nispera u naħseb nispiċċaw ngħid xejn. Nispera li home ma naqlawx gowl li nżommu clean sheet. Dikki, ħaġa oħra. Fil-Champions League, skorjajna 5 ma naqlajniex gowl fil-League. Qegħdin goal difference 0 qegħdin. Meta tara Napoli u Milan għandi kun qegħdin nagħna plus 20, Napoli plus 16, il-Milan jiġifieri dik hija xi ħaġa li vera xemm ħażin. U Allegri jarda. Illi jirku minn jaqgħu l-inqas gowl. Jiġifieri jaslu naqalhom ukoll. Jew jaslu wkoll. Immissu ftit fuq il-weekend li ġej kontra Fiorentina, tim li ħabbatna ħafna dal-aħħar snin, rivalità kbira, sa nirrabu kontra Vlahovic, l-striker tal-mument bħalissa għandu qiegħed il-forma ta' ħajtu, logħba diffiċli li ma nafx nfallu. Le, il-Fiorentina qegħdin jagħmlu li mhux ħażin qegħdin lana fis-seba' post. Eżatt, bejn 3 punti 18 punt għandhom, ġifieri rridu nerbħulhom biex għall-inqas nagganċaw li nefqu tim għax issa qabżulna l-Verona ħadelba, forsi jeżol nagħmlu insomma qegħdin fuqna però bħala klassifika. Jekk forsi fallu anke l-Verona nerġgħu nakkwistaw forsi dak il-ġiex ranks, ir-rivalità hija kbira Fiorentina, ħafna timijiet jinżlu kontra l-Juventus b'xertu dar, ġifieri ma ħodux dik hija verità. Fiorentina huwa wieħed minnhom, ir-rivalità ilha minn żmien minn 90s, minn żmien naħseb minn żmien Baġġu, ġifieri dik it-tikket ta' x'naf jiena, hemm Vlahovic wasal mejtu forma tajba ħafna, kellu ma nafx kellu bżonn jekk hu veru li hemm xi ċans. Għandna bżonnu li kif hemm aħna wkoll għandna ċertu dipartimenti għax forsi ma jistax wieħed ma jsemmihux. Nofs il-Gilant eżempju wkoll. Nofs il-Gilant ma nistgħux. Ma nafx il-bira ħarġet l-aħbar li Pogba jirriferi jiġi magħna milli jmur ma' Real Madrid, jirriferi jirritorna. Jalla nifhmu l-alla ġifieri. Tajjeb għax Pogba żgur tirranġa xi ħaġa, għax Pogba għandu dak il-ballun saqa, għandu l-view, għandu dak il-pass li m'għandniex bħalissa naħseb dak il-pass dak it-true pass li pratikament forsi jinnaf Artur jista' Artur mhux dik il-forma laqqas għadu diħel issa Locatelli li tista' toqgħod f'naqa fuq hija ma nafx hemm bżonn ċertu changes li kbar dipartiment fil-midfield u nemmen xorta li kellhom jaħsbu għall-fullback ieħor issa. Aleksandru jiena ma nafx jiena ħsejr naqalu l-aħħar darba reġa' ma tantx ikkonvinċa l-opinjoni tiegħi. Weġġa' Dexilio biex taxxa Dexilio għalija kienet jilgħab tajjeb. Laqgħa waħda ma tantx hemm options. Jispraw li f'jannar ovvjament jirranġaw l-aspett. Dik iċ-ċans. Wasalna biex nikkonkludu Mike, kemm diskutata konversazzjoni tajba, ħadik kossi kellna ħafna. L-aħħar ovvjament jekk hemm xi ħaġa li tixtieq isid ma' dak li għedna u l-aħħar appell tiegħek lill-membri li forsi għadu qatt ma ġewnek fis-Seletana u l-Juventini li mhumiex membri. Ħaġa forsi dwar kif sejr bħalissa bħala tim il-Juventus, nifhem li jkun hemm frustrazzjoni mis-supporters,
wieħed jagħmel id-dwar, wieħed jirrabja, xi pretendi aħjar mit-tim tiegħu, bħal il-bina l-ewwel wieħed, mhux ħadd ninħeba, imma wieħed irid jifhem li dawn is-sitwazzjonijiet jgħaddi minnhom kull klabb, jekk għandek il-klabb għal qalbek, jekk għandek il-Juventus klabb, ġifieri li lek tant issegwi u li huwa tant tal-qalbek ma tistax tippretendi li dejjem tilbaħ tazzi kull sena. Tittefhimha ma tistax daqqa waħda toħroġ all out kontra tajjar left, right and dak u ieħor hemm mod u mod li wieħed jikkritika tajjeb, però hemm limits għax forsi nixtieq nasal għall-appell minn hawn biex forsi anke fuq il-paġna ta' Facebook wieħed ġiena nkun in-not object of fight. Li wieħed joqgħod attent x'jgħid u ma jgħidx, nifhimha wieħed tajjeb jikkritika, tajjeb jikkummenta, imma hemm mod u mod ma jaqax jekk jista' jkun ma jaqax dak li jkun ma jaqax fil-baxx jew fit-tajjeb, ġieli jispiċċaw jilletikaw l-istess nies tal-grupp, għaliex nispiċċaw nilletikaw bejnietna biex forsi daħħa mill-aħħar nispiċċaw npaxxu lil ħaddieħor, ma rridx insemmi min, imma nipprovaw da żmien. Huwa diffiċli ma jgħaddi wkoll, ġifieri jekk għandkom għal qalbkom it-tim tal-Juventus tibqa' temmen fih u tibqa' wara kollox jiġri x'jiġri. Il-klabb hawnhekk dejjem prattikament dejjem jilqa' l-membri ġodda, mbagħad wara kollox ħanaqbes għal ħaġa oħra, kulħadd huwa welcome meta jkollna l-logħob, ġifieri anke minn mhux membru, minn forsi tiġi l-ewwel darba hawnhekk, għandna l-membri li jiġu regolari jafu minn forsi jafu x'aħat minnhom jafu x'atmosfera jkun hawn, jafu x'pjaċir jkun hawn, jiena ngħid għalija id-dar naraħħa meta jew nkun xi ġurnata veru ma nistax niġi, jew għax raġuni għax ma nħoss pjaċir ħadda. Ma nafx pjaċir għal-hemm kważi anke titlaqgħa bija, xogħol titħaq bija, hawnhekk hawn l-atmosfera, bħalissa tilagħbu logħba ġifieri easy titlaq' imma hawnhekk tiġi ħadd tieħu pjaċir, ħadd iltaqa' forsi ma' xi ħabib tiegħek, ħadd tiġi tara l-logħbaw, minn mhux membru ngħidu jidħol membru ħalli jgawdi anke mill-affarijiet li nistgħu nofrik wieħed jagħmel ħsieb anke li quddiem jitla' jara xi logħba jkollu ovvjament aktar probabilità biex wieħed jakkusta tickets ukoll. Grazzi ħafna Mike. Ningrazzjakom tal-li segwejtu dan id-disa podcast. Aħna l-appuntament tagħna magħkom huwa nhar is-Sibt daily kontra il-Fiorentina fis-sitta ta' flaxija. Ovvjament nisperaw li l-lejla għall-Juventus qegħdin niffilmjaw it-tlieta dan dak nhar tal-Zenit, nisperaw ovvjament li nhar is-sibt meta nerġgħu narakom il-klabb ovvjament ikollna riżultat pożittiv. Grazzi tal-li segwejtuna, grazzi Mike mill-ġdid, narawkom aħna il-weekend li ġej. Ciao.